Il-Kumpanija Maltija tal-ikel li tispeċjalizza fi prodotti tal-ikel artiġġjanali u tradizzjonali għadha kemm kisbet suċċess fuq livell internazzjonali wara li 3 prodotti tagħha ġew ippremjati fil-Great Taste Awards tar-Renju Unit fost l-akbar kompetizzjonijiet rinomati fid-dinja fil-qasam kulinarji. L-ogħla unur dak ta' 3 stilel ingħata lil Chili Marmalade fost l-ispeċjalizzazzjonijiet ta' talpe li tipproduċi l-kumpanija bbażata f'Haddingli. Dan waqt li żewġ prodotti oħrajn Carib Syrup u Chili and Pear kisbu żewġ stilel u stilla waħda rispettivament. L-unuri internazzjonali huma organizzati mill-organizzazzjoni The Guild of Fine Food fir-Renju Unit bilan li jiġu appoġġjati u ċċelebrati prodotti artiġġjanali minn madwar id-dinja waqt li tiġi promossa l-eċċellenza f'setturi tal-ikel u x-xorb. Il-kompetizzjoni hi waħda tal-ogħla livell fejn il-prodotti jiġu evalwati minn madwar 40 ġurija esperta dwar standards ta' kwalità, konsistenza u innovazzjoni fit-tomit. Eluf ta' prodotti minn diversi pajjiżi jikkompetu kull sena. One News iltaqa' ma' Patrick Gauci, fundatur tal-istess talpe wara dan is-suċċess tal-Great Taste Awards. Huma jippremjaw għandhom tliet kategoriji f'1 star, 2 star u 3 star. 3 star huwa top award fejn ikun ġi ġaġġat minn numru konsiderevoli ta' nies fil-professjoni u jiena irbaħt fuq 3 prodotti minn tiegħi. Dan ir-riżultat hu meqjus bħala kisba sinifikanti mhux biss għal talpe iżda wkoll għal Malta. B'Gauci jiddeskrivi dan is-suċċess bħala r-riżultat ta' snin ta' impenn, dedikazzjoni u passjoni investiti f'kull prodott li jiddistingwu l-marka. Qasrit nemmen għax kont naf li għandi l-prodott tajjeb, però ma kontx nimmaġina li ħanmur nolqot it-Top Award. So dan ikun ġi ġaġġjat minn kważi 40 ġaġġ biex tieħu 3 stars. So kienet diffiċli ħafna, jiena kont inkun kontent anki b'1 star fuq prodott wieħed, però xin sirt naf li rbaħt fuq 3 u wieħed minnhom ħadd Top Award, ħassejtni l-art tiċċaqlaq. Tant kemm ħassejtni eċitat, so kont vera ħassejt li dak il-ħin l-isforzi kollha tagħna li għamilna biex intejbu l-prodott u biex ikollna prodott li mhux biss ikun tajjeb imma li jirreklama l-prodott lokali, jagħmel ġieħ dak kollu l-isforzi li nagħmlu biex inkabbru l-prodott għax il-prodotti li fihom inkabbarhom jiena wkoll. So huwa premju mhux biss għalija iżda għal kull artiġġan għal kull bidwi li jagħti passjoni ġal-prodotti tiegħu. Waqt li jirringrazzja lil dawk kollha li appoġġjaw tul is-snin, temm jisħaq li dan is-suċċess hu biss il-bidu ta' kapitlu ġdid fil-vjaġġ tiegħu artiġjanali.